Dal-aħħar ħareġ video ta' Fergi fuq il-milk, fuq il-ħalib sa fejna fien. Jina għajk fimt, jitkellmu fuq xeba ħalib. Ejridnu nosservaw naqra, nosservaw dal-video. Ejja, ejja! Middera eġa xie kandida u naqra dak il-nom xinu zaħir. Naqa golden letterbox normali dan, jgħamil dan milkman jgħamil xolu. Stja, u jgħem xat jgħamil yoga barra, xat taq tal-hedges, diska apparentament. Tjosserva, lalla, fin zik edin. L-ostja, wahda l-madafi, Iva, da mandux, emmu l-ħalib, konsenajt mandux jaqsam l-ħalib, dik għetta prova t-biħdar emmek, waqqa l-ħalib, ma tanċu milkman tajjeb, waqqa l-ħalib, għet jixrob il-fucking prodotti għaw stess. Din mux ħalib trit, pero ġan, ma ħalib ħajtija. Lalla, what the fuck ġawnek? Mandux jaqsam, għax kollox abjad forsi? Ħanejt il-verità, f'dil-parti ma tantx fimt ir-referenza għal-ħalib. Imma ċert li fuq il-ħalib qed ikantaw milkman. I got the milk money. Fux ixtida tkun. Tieħu banju fil-ħalib, alright, tara, banju fil- Wow! Hawnhekk għandu x'jaqsam bil-milkshakes tara, xetlek kif. Ħanejdlek milkshake bil-vodka tinstema tal-ostja. Imma kun irid milkshake ma rridx għalan siddemel. Jien rrit milkshake for the nice taste, mela fucking vodka. Ostad it-tifla teacher. Jena rawx edha tal-limam. Il-fucking nutrition, damn right, man. Il-ħalib tajjeb għalik. Tara, dan huwa video b'messaġġ tal-ostja. I mean il-ħalib, wow! Wow! Hawnhekk x'għandna. Dan m'għandux jaqsam mal- Dil-għalli ma xizzob tkun. Dak il-hemp bad drug. Hemp not a drug. Go away. Xieġifiri. Għandu xaqsa mal-ħalib. Mullem. Toqt taħt l-studenti u koll. Issa fucking telajn ta. Fox il-ħalib. Issa fox il-ħalib. Toqt taħt l-studenti. Isabtu mal-mejda. Kontrolla. Kontrolla l-pupils tijak. Naqra fox. Ma tax l-allima. Iġifiri din. Jiġifieri din, ma rettix il-ħalib, u mux tal-li fucking għatoqot tagħmel il-bubis tagħha kullimkien, qed twaddab il-ħalib u taħli l-fucking flus. Miskina dik il-povru fucking baqra li għadet tikskritja l-juices mill-fucking qader u tiġi din xlum fucking ħalib kullimkien. Nies imutu l-Afrika għax għal-madon qasqatra fucking ilma u tiġi din squirt the milk on the fucking shit. Madonna, jiġifieri, u tieħu banju fil-ħalib, ma nafx kif mundu ngħid qabel, ilma tajjeb men, l-ilma fucking tajjeb tibżax, l-ilma mhux ħajoqtlok, ma dik bżonn tagħmel fucking ħalib fil-banju. Dawn iżhom għamlu xi fucking neighborhood gathering aw barra, u dak il-milkman dak ħajkeċċuh mix-xogħol, dak mhux qed jagħmel xogħlu, dak mhux qed jibgħat il-ħalib, dak fucking moħħu fil- M'għandix kliem, il-milkman il-fox il-ħela tal-ħalib. M'għandix kliem, men. Dan tal-ħela tal-ħalib ħajqtilha malla. Jien joġobni l-ħalib u jiġi dal-video jaħxi kollox. Murlem, daqshekk jien daqshekket għax tilajn, għax nibda nirrabja. Fox il-ħalib. ħalib kien tajjeb xi darba, ġiet fergie u fucking ħalib ħażin bajda issa. Murlem, ċaw.